Il-Prim Ministru Roberta Bela akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Pola Ġużgalja żar l-anzjani f'dar residenzjali privata, waħda minn bosta fejn il-Gvern jixtri sodod biex jakkomodaw l-anzjani. Fil-fatt fis-settur privat il-Gvern għandu ftehimiet ta' xiri ta' sodod li jwasslu għal kważi 4,000 sodda l-anzjani li jirċievu l-kura fid-djar tal-anzjani madwar il-pajjiż. F'porzjun kollha ħomu maltaqgħu mal-anzjani u awgurawlhom għal dawn il-festi fil-waqt l-anzjani kollha natalhom rigal li jgħinhom fil-ħtiġijiet tagħhom ta' kuljum. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern jinsab impenjat sabiex jassigura li kull anzjan li jgħix f'dar residenzjali kemm pubblika kif ukoll privata jingħata l-aqwa livell ta' kura possibbli. Spjega li għalhekk li s-sena d-dieħla l-awtoritajiet se jniedu standards regolatorji ġodda l-konsultazzjoni pubblika bilan li tkompli tissaħħaħ il-kwalità tas-servizz offrut lill-anzjani tagħna. Il-Prim Ministru nnota wkoll kif għas-sena li ġejja l-vot allokat fil-baġit approvat nhar it-tlieta li għadda mill-Parlament jinkludi 83 miljun euro investiment għal kura residenzjali fid-djar privati. L-anzjani rakkuntaw l-esperjenzi differenti fosthom dawk li għexu f'dawn iż-żminijiet tal-miliet. Id-dar hija magħmra b'faċilitajiet moderni u spazji mfassla biex jissodisfaw il-bżonnijiet differenti tal-anzjani, inklużi dawk li jeħtieġu kura kontinwa jew appoġġ speċjalizzat. Għandna focus ukoll dak li jgħidulu closed door dementia fejn qiegħda llum għandna 400 sodda, 80 minnhom huma dementia, u dan iġib miegħu ukoll investiment kbir, mhux biss f'dak li hu finish, li llum nitkellmu fuq livell jien ilna ħafna fis-settur, fuq livell ta' finish li prattikament wieħed kull meta jidħol jgħid li qisha hotel, imma anke f'dak li jgħidulu the hotel side of the business. Hawnhekk ma nimpjegawx biss nurses, ma nimpjegawx biss nies fil-kura, nimpjegaw nies fil-kċina, nimpjegaw nies fil-manteniment. Dak li normalment wieħed jara hotel.